Il-każ fil-qorti tal-Kunsilliera Nazzjonalista Francine Farrugia li qed tiġi akkużata li frodat ma' 2.3 miljun euro minn fondi tal-kulleġġ Xemkast bajqan għal rabja interna fl-aħħar jiem fil-Partit Nazzjonalista anke waqt li kien għaddej il-proċess ta' due diligence deskritt fażul fuq il-kontestanti għal kariga ta' kap ġdid. Żewġ tieħduti ilu l-Gazzetta kulħadd iddeskriviet dan il-proċess ta' sitt ġimgħat bħala xejn aktar minn eżerċizzju kosmetiku u mhux biex jikxef il-verità kif der anke bil-każ ta' Francine Farrugia. Issa sorsi mid-Dar Ċentrali qalu lil One News li reġgħet bdiet iddur il-kelma dwar id-deċiżjoni ħażina mill-partit is-sena l-oħra fejn ċaħħad lill-aħjar kandidat li kellu milli jerġa' jikkontesta l-Kunsill ta' Bormla. Id-deċiżjoni li qatt ma ngħatat raġuni speċifika għalija u ma kien hemm l-ebda dubju fuq l-integrità tal-persuna bil-maqlub ta' Francine Farrugia kienet waqfet lil James Kawki milli jerġa' jirrappreżenta lill-Partit Nazzjonalista f'Bormla fejn kien ilu jikkontesta sa mill-ħolqien tal-kunsilli lokali. Hawnhekk Kawki wkoll dejjem ġab l-aħjar riżultati għall Partit Nazzjonalista u f'okkażjoni minnhom saħansitra ġab l-akbar ammont ta' voti mill-kandidati kollha. Il-konsegwenza kienet li għall-ewwel darba s-sena l-oħra l-Partit Nazzjonalista m'għandu l-ebda rappreżentant fil-Kunsill ta' Bormla minn din il-leġislatura bil-5 pożizzjonijiet okkupati biss mill-Partit Laburista. Min-naħa l-oħra l-istess proċess suppost ta' due diligence is-sena l-oħra kien approva l-kandidatura ta' Francine Farrugia l-elezzjoni tal-Kunsill fis-Siġġiewi fejn ukoll ġiet eletta fost maġġoranza nazzjonalista. Hija wkoll kienet ikkontestat l-aħħar elezzjoni ġenerali 3 snin ilu anke jekk bla suċċess. Meta tresqet fil-qorti fl-aħħar jiem Farrugia kienet għadha tokkupa rwol ewlieni fil-lokalità fejn kienet fdada mis-Sindku Nazzjonalista Julian Borg biex taġġudika tenders tal-Kunsill anke jekk ir-rwol ġie mgħoddi lill-kunsillier ieħor nazzjonalista ftit wara. Farrugia wkoll instab li għandha relazzjoni tajba ħafna mal-establishment estremista fil-Partit Nazzjonalista inkluż mad-deputat Carola Aquilina u Hugo Robert li kien imexxi l-Aqda Repubblika u llum imexxi l-fera tal-Fondazzjoni Falcone f'pajjiżna. L-istess sorsi mill-Partit Nazzjonalista indikaw b'mod ċar li kemm l-approvazzjoni ta' Francine Farrugia u r-rifjut ta' James Kawki għandhom is-swab appuntati biss lejn Charles Bonello, illum Segretarju Ġenerali Nazzjonalista, meta kien żmien bħala President tal-Kunsillieri tal-Partit, ir-rwol li għadu jokkupa wkoll sal-lum fost il-ħafna kpiepel tiegħu.